Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala djoċeżi se ninġabru għall-Assembleja Djoċesana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin, bit-tema Il-Knisja f'Malta llum, komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew nitlu fil-preżenza ta' Alla, ejjew nifhmu li ma' kelma ħanisimgħu u il-qawwa ta' ċelebrazzjoni li fija ħanieħdu sehem fiha. Illum nixtieq li nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet saċerdotali. Nitolbu l-mulej li ikompli jsejjaħ kif dejjem jagħmel ma biex dawk li jsejjaħ iwieġbu u jwieġbu bil-qalb. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem fuq salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, li provdejt rajja għal poplu tiegħek. Sawwab fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabin. F'dak iż-żmien qabdu wkoll 7 taħwa u l-ommhom u s-sultan beda biex jisfurzhom bid-daqqiet ta' swat u tan-nerf biex jieklu l-laħam tal-majjal li ma jiswiex. Imma tal-għaġeb laqis kienet l-omm u ta' min ifakkara u jfaħħara. Rat is-7 wlieda jinqerdu fi żmien jum wieħed u sofrit minn qalba minħabba t-tama li kellha fil-mulej. Mimlija biħsibijiet kbar, qawwiet bil-ħila ta' raġel il-qalb tagħha ta' mara u bil-sim missirijietna wieħed wara l-ieħor qawwietilhom qalbhom bi kliema. Jien ma nafx kif feġġejtu f'ġufi, ma kontx jien li tajtkom in-nifs u l-ħajja, lanqas ma kont jien li għaqqadtkom l-bġejjeġ ta' ġisimkom. Il-ħalliq tad-dinja li sawwar in-nisel tal-bnedmin u fassal il-bidu ta' kollox għad iroddilkom lura n-nifs u l-ħajja fil-ħniena tiegħu, bħalma issa ma intom tqisu xejn lilkom infuskom minħabba l-liġijiet tiegħu. Antiokkju ħass u ħaseb li kienet qiegħda tajru u żebilħu bi kliema. Billi kien għad baqa' li żar wieħed mhux biss ħeġġu bi kliemu imma wkoll beda jaħliflu u jwedu li għannih u jagħmlu l-akbar bniedem ħieni jekk iħalli l-liġijiet ta' missirietu u li jgħoddu bħal ħabibu u jafdallu f'idejh l-uffiċċji pubbliċi. Billi żagħżugħ ma taħx widen,
Is-sultan sejjaħ l-ommu u talaba tagħti parir it-tifel għal ġid tiegħu. Wara li dam jgħidilha ħafna, aċċettat li ddawwal il-bina. Milet lejh u wiet tiddieħak bit-tiran kiefer titkellmu bil-sim missirieta. Ibni, ħenna lija li għal 9 xhur sħaħ ġarrejtek f'ġufi u għal 3 snin reddajtek u rabbejtek u wassaltek sa din l-età u tmajtek. Nitolbok ibni, ħaras lejn is-sema u l-art wara kull ma fihom. Kun naf li mixxejna milhom Alla, hekk ukoll sar ġens il-bniedem. Tibżax minn dan il-biċċier, imma kun taġieħ għal ħutek u l-mewt sabiex inniksbek mill-ġdid fi żmien il-ħniena flimkien ma' ħutek. Iju titkellem iż-żagħżugħ qal: x'intom tistennew? Min se nobdi d-digrieti tas-sultan? Nobdi biss id-digrieti tal-liġijiet mogħtija lil missirietna permezz ta' Mosè. U int li vvintajt kull xorta ta' deni kontra l-Ebrej, min se taħrab idejn Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej li kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi. Għati widen għat-talb tiegħi, bla huma xuftejja. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fit-triqatek, qatt motru riġlejja. Insejjaħlek għax int tweġibni jew Alla. Resaq widintek lejja, isma' kliemi. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Bħal ħabba ta' għajn ħarisni, għaddel ta' ġwen ħajk kennini, imma jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Jiena żiltkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola għax kien qrib Ġerusalemm u n-nies kien minn għalihom li s-salt natalla kienet se tidher minnu fih. Mela qal: wieħed raġel nobbli siefer f'pajjiż fil-bogħod biex jagħmluh sultan u mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu, tom 10 miniet u qalilhom ħadmuhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies ta' pajjiżu kienu joboduh u bagħtu ambaxxata warajh biex jgħidu: ma rridux lil dan isaltan fuqna. Ġara li meta ħassaltna u reġa' lura, bagħad isejjaħ lil dawk il-qaddejja li kien tom il-flus biex ikun jaf kif ħadmuhom u x'qalaw. Resaq l-ewwel wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek qlajt 10 miniet. Qallu: sewwa għaddej tajjeb. La darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira, ħu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġiet tieni wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 miniet. Lil dan ukoll qallu: u int ħu taħt idejk 5 tibliet. U ġie ieħor u qallu: Sinjur, hawn ara l-mina tiegħek li jinżammejt merfuqa f'maktur. Għax jien bżajt minnek billi inti bniedem aħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu: fuq kliemek stess nagħmel ħaq minnek. Ja għaddej ħażin, kont taf li jiena bniedem aħrax, infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Mela, għax ma morx tqiegħed flus il-bank
biex meta niġi kont niġbidhom blimax. Imbagħad qal lil ta' madwaru ħudulu l-mina u għatuha lil dak li għandu l-10 miniet. Qalulu imma Sinjur, għandu 10 miniet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu, iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dawk l-edewwa tiegħi mbagħad li ma ridunix insaltan fuqhom, mogu ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan, Ġesu qabad it-triq u beda tila lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Għadna kemm smajna mħabbra lilna żewġ siltiet pjuttost twal u dettaljati. Imma kieku kelli niġbor da kollu f'kelma waħda, nażel il-kelma fedeltà. Għaliex il-kelma hija fedeltà? Għax fl-ewwel qari smajna silta mit-tieni ktieb tal-Makkabin dwar il-persekuzzjoni li qed jagħmlu l-Griegi meta kienu jaħkmu fuq fejn kien jgħix il-poplu Alla. Da qegħdin ngħidu madwar 150 sena qabel Kristu. U wara l-bira smajna r-rakkont tal-fedeltà ta' dak ir-raġel anzjan Eleazar ta' 90 sena li rrid jibqa' fidil lejn Alla anke jekk jippruvaw jikkompromettuh. Hawnhekk għandna ir-rakkont jew silta qasira minn rakkonti twal ta' daw is-seba' aħwa li ħadu l-martirju quddiem ommhom. Illum għandna r-rakkont dwar iż-żgħir li wkoll baqa' fidil lejn il-liġi Alla, baqa' fidil fil-persekuzzjoni. Il-martri huma nies li taw xhieda f'kull żmien. Kemm qabel ma ġie Kristu kif smajna, żmien il-Makkabej, imma wkoll f'kull żmien tal-Knisja, anke fi żminijietna. Kuljum bejn 12 u 13 il-bniedem ixerred demmu għal Kristu kuljum, aħna nitkellmu llum fis-sena 2025. U mbagħad hemm il-fedeltà li smajna dwarha fl-Evanġelju. Għandna dan ir-raġel nobli li kien ħajsifer u huwa fada l-ġid tiegħu f'idejn diversi għaddejja. Ir-rakkont skont San Luqa li smajna llum isemmi li tom 10 miniet. L-ekwivalenti f'San Mattew huma it-talenti. U għandna min ħaddem dawn it-talenti, dawn il-miniet, imma għandna min tażżen. U għalhekk hawnhekk għandna enfasi fuq il-fedeltà fil-qaddi ta' dmirijietna. Aħna minn aħna int minn int għandek responsabiltajiet differenti. Ixin l-età tiegħek, l-istat tiegħek, saħtek, dak li tagħmel fil-ħajja, kemm jekk qed tagħmel affarijiet kbar, kemm jekk qed tagħmel affarijiet żgħar, forsi jidhru insinifikanti, forsi fid-dar stess, jew forsi f'residenza tal-anzjani. Tinsab fejn tinsab inti għandek responsabilità quddiem Alla u quddiem l-oħrajn. U għalhekk il-mulej illum qed jitlob minna il-fedeltà tagħna. Kemm huma sbieħ dawn l-aġġettivi li juża dan is-Sinjur biex jiddeskrivi lil min kien fidil. Jgħidlu sewwa għaddejt tajjeb, mela innu taw qed jgħidlu tajjeb, la darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira. Ħadd tkun ippremjat. Illum nitolbu ħafna lil mulej biex jgħinna nkunu fidili fil-qadi ta' dmirijietna, fidili fil-ħajja tad-dar, il-fedeltà fiż-żwieġ, il-fedeltà fil-paċenzja li nieħdu b'xulxin, il-fedeltà fil-komunitajiet tagħna, fil-parroċċi tagħna, il-fedeltà laqal fil-postijiet tax-xogħol, laqal fi kliemna. Il-mulej dak li jistenna minna il-fedeltà. Lek l-lum il-mulej nitolbu ħafna dil-grazzja dan id-don tal-fedeltà li nibqgħu fidili li nipperseveraw fit-tajjeb. Anki jekk hemm min jagħmillek il-bsaten fir-roti,
inti ibqa' fidil, ibqa' persevera fit-tajjeb. Kemmu ta' konsolazzjoni u ta' kuraġġ il-kliem li aħna llum smajna fis-salm responsorjali. Kemmu kliem ta' għoża li l-mulej qiegħed jurik u jurina. Bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għaddell ta' ġwen ħajk kenninni. Mhux burima dwar l-artal tal-kelma u l-artal tal-Ewkaristija aħna nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Missier Qaddis nitolbuk għal kull wieħed u waħda minna biex fil-qadi ta' dmirijietna nuru ħafna fedeltà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Nitolbuk mulej biex lil dawk li inti sejjaħ huma jwieġbu b'ħafna ġenerożità u jsibu wkoll min jgħinhom biex ikunu jistgħu jwieġbu waqt li jagħmlu d-discerniment tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-insara kull fejn insabu fid-dinja. Għalina l-insara hawn f'Malta u Għawdex u f'pajjiżi oħrajn biex kull fejn inkunu aħna narfu s-sejħa tagħna li nkunu fidili u li nkunu l-melħ tal-art, id-dawl tad-dinja u ħmira għas-soċjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżis morda tagħna, dawk li qegħdin jieħdu l-kura fl-isptarijiet fid-djar tal-anzjani, anki fi sptarijiet barra minn Malta, biex inti mulej tagħtihom dak kollu li għandhom bżonn u anki tgħinhom jilqgħu l-għajnuna ġeneruża ta' nies esperti u professjonali li jgħinuhom biex jiksbu l-fejqan jew itaffu d-batija li jkollhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej Missier Qaddis biex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem lill-leżiż mejtin kollha tagħna. Għamel li huma jaraw wiċċek għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, inti tħobbna ħafna, għatina l-għajnuna tiegħek biex illum aħna nuruk ħafna fedeltà fil-qadi ta' dmirijietna u nkunu dejjem qrib tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej il-qattalb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fin-numru u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattunna bħala Salvaturu fed-dej, mammu l-bniedem mill-Ispiritu Santu
u mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħonna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswaw lilna stqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-mulej jgħid jien nagħtikom rajja skont qalbi. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema, għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xerred bil-kotra fl-għalqa tal-Knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott. Billi ħafna jwieġbu b'qalb ġeneruża għas-sejħa li tagħmlilhom biex jaqduk fl-aħwa kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ tad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif u ieħor. Miegħu qed jinbih ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni Seb. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam.
Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum,
Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja
meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibnada li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Biżet nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-għaġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana ml-Islam l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet neħkit nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħkit nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħkit nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni qawwija tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikiel Arkanġlu.
San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, lill-ispirti l-ixtitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqibu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.